Fl-aħħar 24 siegħa kienu rrapportati 3 każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna. Dan filwaqt li ma ġew irrapportati l-ebda persuni mfejqa. Dan ifisser illi n-numru ta' każi attivi issa tela għal 29 persuna. Dawn il-każi ġodda mhux magħrufa fejn u fuq min feġġew minħabba l-fatt li l-bulettini mediċi li kienu jsiru ta' kuljum mis-Suprintendent ta' Saħħa Pubblika Charmaine Gawci twaqqfu ħesrem. Fil-fatt, dawn in-numri ġodda ġew ippubblikati f'komunikat fuq il-paġna tal-midja soċjali tal-Ministeru tas-Saħħa. Ċifri uffiċjali juru li jekk kif tħanna f'nofs l-14 ġimgħa minn mindu faqqet din il-pandemija f'pajjiżna, sissa kellna 10 każi ġodda. Dan ifisser li kien hemm żieda meta ċ-ċifri jiġu kumparati mal-ġimgħa preċedenti. Kif fit-13 ġimgħa ġew irreġistrati 9 każi ġodda. L-aħħar jum illi fih ma kien hemm ebda każ ġdid kien l-4 ta' Ġunju. Il-total ta' każijiet pożittivi ta' COVID-19 f'pajjiżna jammonta għal 635 fejn minn dawn sfortunatament 9 persuni tilfu ħajjithom filwaqt li 597 persuna fiequ mill-virus. Preżentament l-R factor f'pajjiżna żied minn 0.4 għal 0.6.